Permezz ta' ftehim li ġie ffirmat għal 65 sena bejn il-grupp CareMalta s-Soċjetà Filarmonika La Stella, proprjetà fir-Rabat Għawdex se tinbidel f'faċilità li tagħti servizz soċjali lill-Għawdxin. Dan huwa l-ewwel proġett li fih CareMalta se tkun qed testendi s-servizzi tagħha f'Għawdex fi proprjetà li tinsab taħt Iċ-Ċittadella u wara t-Teatru Astra fejn se jkun hemm 60 sodda. Il-Kap Eżekuttiv tal-grupp CareMalta qalet li sabiex din il-faċilità tkun tista' toffri l-aħjar servizzi se jkun qed isir ukoll studju mal-Fakultà tal-Ħarsien Soċjali fih dan l-Università ta' Malta. Aħna kull ma nagħmlu nemmnu li għandu jsir b'mod professjonali u b'mod xjentifiku. Għalhekk il-ġemellaġġ tagħna mal-Università ta' Malta propju biex nistudjaw il-bżonnijiet tal-komunità ta' Għawdex u s-servizz li ħanoffru ġewwa l-gżira ta' Għawdex ikun biex iservi għal dawn il-bżonnijiet ta' din is-soċjetà fil-mument preżenti. Id-dekan tal-Fakultà tal-Ħarsien Soċjali il-Professur Andrew Zoppardi li se jkun qed imexxi r-riċerka faħħar dan l-istudju u qal li b'dan il-mod tista' tifhem il-bżonnijiet tal-komunità Għawdxija. Iċ-Chairman ta' Vassallo Group qal li mill-ewwel aċċettaw li jaħdmu fuq dan il-proġett għax il-kumpanija kienet ilha tħares lejn is-suq Għawdxi għal żmien twil. Qegħdin fl-istadju illi nippreżentaw issa l-pjanti tagħna u l-pjani tagħna l-awtorità għall-approvazzjoni tagħhom u kif nisperaw ikonna dawn il-approvati aħna nkunu ppreparati li mill-ewwel nibdew it-trasformazzjoni ta' din il-binja. Min-naħa tiegħu, il-President tas-Soċjetà Filarmonika La Stella u tat-Teatru Astra Michael Formosa esprima s-sodisfazzjon tiegħu lejn dan il-ftehim. Qal li b'dan l-arranġament l-assi tas-soċjetà qed jitpoġġew għall-użu li hu konsistenti mal-viżjoni tas-soċjetà.